Id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjieg ikkonkluda b'suċċess fi żmien 3 ġimgħat każ ta' irregolaritajiet fil-kundizzjonijiet tax-xogħol għal 70 impjegat u li se jieħdu lura 120,000 euro f'arretrati. Id-Dipartiment ħadem l-arretrati dovuti permezz ta' dokumentazzjoni u l-informazzjoni kollha li nġabru waqt l-investigazzjonijiet li saru. Il-proċess kien jinvolvi laqgħat ta' medjazzjoni ma' tmexxija tal-kumpanija konċernata biex intlaħaq ftehim biex l-impjegati jitħallsu permezz ta' arretrati dovuti lilhom sa mill-bidu tal-impjieg tagħhom. Dwar dan tkellimna mad-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment, Diane Vella Muscat, li spjegatilna l-investigazzjoni bdiet wara r-rapporti li waslu mant id-Dipartiment. Minnaħa tad-Dipartiment ukoll nagħmlu dawk li jissejħu anke random checks fejn aħna nagħmlu skont il-conditions tal-employment, skont lejra l-leġiżlazzjoni immorru nagħmlu checks. Tajjeb li wieħed isemmi illi ħafna drabi huwa mod pożittiv illi naslu b'medjazzjoni. Ġifieri b'medjazzjoni mal-employers aħna naslu u bekk tkun biex ngħidu hekk win-win situation kemm għall-impjegati u kemm għall-kumpanija. Id-Dipartiment ċejna kollox spekulazzjonijiet u allegazzjonijiet infondati li saru minn diversi gazzetti, waqt li stqar li kull każ jiġi trattat b'serjetà biex jiġi riżolt fl-inqas ħin possibbli. Matul l-ewwel xhur tas-sena, id-Dipartiment diġà investiga 300 każ li l-biċċa kbira tagħhom huma solvuti jew qegħdin fil-proċess li jkunu solvuti. Id-direttur spjegat li l-ħidma li ssir hija biex tiżgura li drittijiet ta' kull ħaddiem Malti kif ukoll barrani jkunu mħarsa. Madana kollu qalet li kull min għandu informazzjoni jew li huwa vittma ta' abbuż jew ksur ta' drittijiet fuq il-post tax-xogħol għandu jressaq il-quddiem l-menti billi jsir rapport mal-istess dipartiment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.